Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Fil-Malta u fil-Isqallija. Il-vjaġġ ta' Knockabout Sicilia llum ser joħodni fil-qalb tal-gżira. Ħajħodni f'villaġġ imdawwar bin-natura, magħruf għat-tranquillità, però magħruf ukoll għall-foresta vasta li għandu mdawwar miegħu. Ħarba tranquilla u serena għal dawk kollha li jħobbu in-natura. Però fuq kollox post li jista' jtik arja friska, arja tal-muntanji. Illum Knockabout Sicilia ser joħodna Bukerie. Se naqbad it-triq tiegħi minn Pozzallo u wara 75 minuta sewqan id-destinazzjoni finali se tkun Bukerie. It-triq lejn Bukerie tieħdok fuq vjaġġ xeniku mill-pajsaġġ ta' xlok ta' Sqallija. Hekk kif tħalli l-kosta warajk, it-triq tgħaddi minn oljiet mimlijin imsaġar ta' żebbuġ u villaġġi ħelwin. In-natura tintensifika hekk kif tersaq lejn Bukerie bil-foresti tal-madwar u t-terren muntanjuż li joffru kuntrast mill-isbaħ mal-pjanuri kostali. Bukerie huwa raħal pittoresk li jinsab fil-muntanji Ibleo ta' Sqallija. Bukerie magħrufa l-istorja rikka tiegħu, l-arkitettura u l-kċina delizzjuża. Dan il-villaġġ joffri ħarba sabiħa għal vjaġġaturi li qed ifittxu toma awtentika tal-kultura Siċiljana. Ir-raħal imur lura għall-era Biżantina u ġie influenzat minn diversi ċiviltajiet tul l-istorja tiegħu. F'Bukerie issib knejjes b'arkitettura barokka mill-isbaħ, fdalijiet ta' kastell medjevali u djar tal-ġebel li jirriflettu il-wirt arkitettoniku ta' din il-gżira. Iżda Bukerie huwa wkoll il-portal għal wieħed mill-isbaħ teżori naturali ta' Sqallija, Gole della Stretta. Ftit minuti sewqan miċ-ċentru tasal għal Wied Moħbi li joffri ċans li tesperjenza pajsaġġi sbieħ, avventura u serenità ta' natura mhux mittifsa. Merħba f'teżor moħbi fi Sqallija, Gole della Stretta. Ninsab eżattament bejn bliet mibnijin fuq l-oljiet ta' Bukerie u Palazzuolo Acrede. Illum sejrin nesploraw dan il-wiet inkredibbli li joffri avventura, attivitajiet interessanti, però tranquillità assoluta. Gole della Stretta huwa pajsaġġ drammatiku minqux mixmara Nappo matul il-millenji. Dan il-wiet issibu fil-qalba tal-muntanji Eblej. Dan it-teżor moħbi joffri veduti mill-isbaħ, natura mhux mittifsa u ħarba paċifika mill-ħajja kaotika tal-ibliet. Dan l-ambjent verġni huwa dar għal biodiversità rikka. Varjetajiet ta' safar, frifet u pjanti rari li jistgħu jinstabu biss f'din iż-żona. Post ideali għad-dilettanti tan-natura u għal min iħobb josserva u jara l-annimali selvaġġi. Jekk intom avventurużi u tħobbu żommu ruħkom attivi, Gole della Stretta għandu ħafna x'joffrilek. L-attività prinċipali u l-aktar popolari hawnhekk huwa il-mixi. Trails bħal dawn ituk iċ-ċans li taddas ruħek fin-natura u tgawdi veduti panoramiċi waqt li tkun qiegħed miexi minn destinazzjoni għall-oħra. Jekk imbagħad trid iktar adrenalina, canyoning żgur jott għalik. Il-ħitan tal-blat wieqaf tal-wiet u l-ilma li jnixxi joħolqu ftuħ naturali għal kull min hu koraġġuż biżżejjed li jgħodos fihom. Id-dilettanti taċ-ċikliżmu jistgħu wkoll jieħdu vantaġġ mit-trails ġewwa u madwar il-Gole della Stretta, brotot xeniċi li jisfidaw il-kapaċitajiet tiegħek fil-waqt li jippremjaw b'veduti meraviljużi.
it-terren madwar Gole della Stretta huwa varjat. Bekk huwa ideali għal tipi differenti ta' ċiklisti. Hawnhekk issib taħlita ta' modijiet lixxi, sezzjonijiet tal-blat u binarji biżrar li jipprovdu sfidi kemm għal ċiklisti li għadhom jibdew kif ukoll għal dawk aktar esperjenzati. It-trakki huma mdawrin minn irdum, xmajjar u foresti mediterranji li joħolqu esperjenza unika għal kull ċiklista. Turiżmu sostenibbli hija dejjem isir iktar importanti f'żoni bħal huma Gole della Stretta. Il-viżitaturi hawnhekk qegħdin dejjem jiġu mħeġġa sabiex meta jżuru żoni naturali bħal dawn ikunu sostenibbli u kawti bl-azzjonijiet tagħhom sabiex niżguraw li ġmiel u meravilji naturali bħal dawn ikunu jistgħu jitgawdew mill-ġenerazzjonijiet tal-futur. Knockabout jirringrazzja lil Għalik li qed tissegwi Knockabout Sicilia għandi appell flimkien ma' Koljox. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv ejdilna naqra li mija r-riċetta favorita tiegħek li fih tuża Koljox u dak il-kumment li tħallinna grazzi għal Koljox jista' jħorġok rebbieħ. Qed nistenna minn għandek. Qiegħed Gole della Stretta, eżattament bejn Palazzuolo Acrede u Buceri, bliet li huma mibnin fuq għoljiet. Inizjattivi bħal huma żjarat gwidati hawnhekk kif ukoll inizjattivi sabiex jiġi preservat l-ambjent qegħdin jgħinu bisħieħ sabiex jiġi preservat l-ekosistema uniku ta' dan il-wiet. Apparti minn hekk ukoll qegħdin joħolqu opportunitajiet ta' xogħol għar-residenti ta' Buceri u Palazzuolo Acrede. Il-formazzjoni ta' Gole della Stretta hija meravilja ġeoloġika, iffurmata mill-eruzzjoni kontinwa tal-blat tal-Franka mixmara Anapo. Il-wiet huwa karatterizzat minn ħitan wieqfa u medet dojoq li wħud minnhom huma wisgħin ftit metri biss li jagħtu sensazzjoni issikkata jew kif jgħidu bit-Taljan stretta. Għalhekk l-isem della Stretta ix-xmara kixfet saffi ta' blat li joffru ħarsa lejn l-istorja ġeoloġika tar-reġjun. Gole della Stretta huwa mdawwar b'veġetazzjoni qawwija mediterranja, siġar tal-ballut u arznu. Issib ukoll numru sabiħ ta' arbuxelli u fjuri selvaġġi li jikbru mat-tarf tal-irdum u ma' xatt ix-xmara. Huwa post ta' sbuħija tranquilla fejn il-viżitaturi jistgħu jgawdu ftit ħin ta' riflessjoni qrib in-natura. L-ilmijiet ċari ta' xmara Anapo jgħaddu mill-wiet u joħolqu pixxini żgħar u kaskati. Kollha jirriflettu d-dawl tax-xemx b'mod sabiħ ħafna. Fil-waqt li Gole della Stretta hija ġawra moħbija, hija relattivament aċċessibbli bil-karozza minn bliet fil-qrib bħal Buceri jew Palazzuolo Acrede. It-tnejn li huma jinsabu fil-provinċja ta' Sirakuża, 75 minuta sewqan bogħod minn Pozzallo. Iż-żona hija paċifika u mhux iffullata u tagħmilha perfetta għal dawk li qed ifittxu li jesperjenzaw iż-sbuħija naturali ta' sqallija il-bogħod minn żoni li huma aktar turistiċi u kummerċjali. Palazzuolo Acrede jinsab 30 minuta sewqan bogħod biss minn Gole della Stretta. Palazzuolo Acrede huwa magħruf għal fdalijiet storiċi li huma meqjusa patrimonju dinji. Fil-fatt huma elenkati taħt il-lista tal-UNESCO.
Mibni fl-era Griega ta' Sqallija, dan it-teatru kien ċentru ta' divertiment għal dik l-era kif ukoll għal attivitajiet politiċi. Kien jilqa' sa 3000 spettatur. Kien iċ-ċentru tal-belt antika ta' Akraj, l-isem antik ta' Palazzuolo Acredi. Knockabout qiegħed jiġi mixjup lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Knockabout qiegħed jiġi mixjup lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Qiegħed Gole della Stretta fil-villaġġ ta' Bukheri, villaġġ li huwa mibni fuq il-muntanji, igawdi foresti vasti kif ukoll arja friska tal-muntanji Eblej. Il-pajsaġġ ta' Gole della Stretta jistiednek sabiex tgawdi it-trails li joffri, mixjiet paċifiċi fin-natura. Kemm jekk qiegħed tfittex l-avventura u anke jekk sempliċement qed tfittex it-tranquillità fin-natura, hawnhekk Gole della Stretta żgur jott għalik għax joffrilek destinazzjoni fejn ovvjament tista' tirrilassa jew tgawdi l-adrenalina. Gole della Stretta jinsab ħdejn żewġ tibliet sinjuri fl-istorja, Bukheri u Palazzuolo Acredi. Il-viżitaturi ta' Gole della Stretta jistgħu faċilment jaqdu esperjenza ta' natura ma' waħda kulturali. Bukheri joffri siti storiċi, knejjes u kċina Siċiljana tradizzjonali fil-waqt li Palazzuolo Acredi, sit tal-Wirt Dinji tal-UNESCO, fih fdalijiet Griegi tal-qedem u arkitettura barokka. Iż-żewġ tibliet huma postijiet tajbin biex jiġu esplorati wara li tkun qattajt xi ġurnata fil-widien naturali. Palazzuolo Acredi jinsab 30 minuta sewqan bod biss minn Gole della Stretta. Palazzuolo Acredi huwa magħruf għal fdalijiet storiċi li huma meqjusa patrimonju dinji. Fil-fatt huma elenkati taħt il-lista tal-UNESCO. Dan il-villaġġ jaf l-istorja tiegħu lura mill-era tal-Griegi. Dan il-borgo huwa wirt dinji tal-UNESCO u joffri arkitettura barokka mill-isbaħ. Fost l-aktar siti notevoli ta' arkitettura barokka fil-pjazza insibu l-Bażilika ta' San Pawla. F'Palazzuolo Acredi issib ukoll sit majestus, teatru Grek, li l-istorja tiegħu toħodna lura 3 sekli qabel Kristu. Għax dan ir-raħal ġie mwaqqaf mill-Griegi antiki u hawnhekk issib tnaqqix uniku fil-blat. F'dan ir-raħal meqjus ġawra moħbija fi Sqallija tista' tesperjenza ikel lokali delizzjuż, festi vibranti u l-istorja affaxxinanti li taqgħad dan ir-raħal mal-mitoloġija Griega ta' Proserpina. Moħbi fil-qalba ta' Sqallija, it-Teatru Greku ta' Palazzuolo Acredi joħodna lura fi żmien.
Dan it-teatru Grieg antik mibni fit-3 seklu qabel Kristu mhux biss ifakkarna fiċ-ċiviltajiet tal-passat, imma huwa ġawra kulturali fejn l-istorja u n-natura jingħaqdu perfettament. Mibni fl-era Griega ta' Sqallija dan it-teatru kien ċentru ta' divertiment għal dik l-era kif ukoll għal attivitajiet politiċi. Kien jilqa' sa 3000 spettatur. Kien iċ-ċentru tal-belt antika ta' Akraj, l-isem antik ta' Palazzuolo Akredi. Għalkemm ma' żmien parzjalment indifen, it-teatru għadu jippreserva l-eru ellenistiċi tiegħu b'taħlita unika ta' influenzi Griegi u Rumani. Inkredibilment, in-nies tal-lokal irriservaw il-funzjoni oriġinali tiegħu. Illum, it-Teatru Grego jospita prestazzjonijiet moderni, jaqgħad lill-udjenzi tal-lum mal-passat antik tiegħu. Allura kemm jekk inti dilettant tal-istorja jew inkella tħobb ħafna teatru, żgur li Teatro Greko ser jaffaxxinak. Għax din l-istruttura mhijiex sempliċement monument, hija binja affaxxinanti li jinbniet eluf kbar ta' snin ilu qabel ma twieled Kristu u dak iż-żmien kienet taqqat is-Siċiljani. Illum il-ġurnata wara dan is-snin kollha għadha tagħmel l-istess użu. Knockabout jirringrazzja lil Gole della Stretta joffri taħlita ta' avventura, rilassament u konnessjoni profonda mal-wirt naturali u kulturali ta' Sqallija. Kemm jekk tkun qed timxi fit-terreni mħarbat tiegħu, ċikliżmu tul ir-rotoċċeniċi jew sempliċiment fl-atmosfera paċifika tal-wied, din id-destinazzjoni hija perfetta għal dawk kollha dilettanti tan-natura u vjaġġaturi li jħobbu jesploraw postijiet mhux kummerċjali. Gole della Stretta qiegħed eżattament bejn Palazzuolo Akrede u Bukeri, żewġ villaġġi li huma rinomati għall-ingredjenti tal-ifjen kwalità li kapaċi joffru bħal huwa żejt ta' żebbuġa u s-salsiċċa di Palazzuolo. Dan il-fatt jagħmilek vera faċli jekk tażel li tagħmel mawra hawnhekk sabiex tagħmel piknik b'ingredjenti sempliċi però mill-itjeb. Fi-triqtek għal hawnhekk għal Gole della Stretta mhux ser tkun diffiċli għalik sabiex issib irċiet jew inkella vendituri li jbeħħulek dawn it-tomit awtentiċi fl-iprem kwalità tagħhom. Iż-żjara tiegħi f'Gole della Stretta tispiċċa hawnhekk u nagħmlu appuntament għal Knockabout Sicilia l-edizzjoni li jmiss. Saħħa! Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Sejta Rona at Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement.